Il-kwalità tal-ħajja tista' titbaxxa fil-futur qarib minħabba żieda kontinwa fil-popolazzjoni. Dan ħareġ minn intervista li tal-professur fl-Università ta' Malta John Schembri li huwa espert fil-ġeografija u li tal-kummenti tiegħu il-ħadd lill-ġurnal Malta Today. Il-professur Schembri esprima l-preokkupazzjoni minħabba d-densità massiva tal-popolazzjoni filwaqt li n-numru ta' persuni li jgħixu f'kull kamra tista' tfisser statistika inkwetanti. Huwa qal li l-aħħar ċensiment kien juri illi 14% tal-popolazzjoni Maltija kollha huma barranin. Issa sta ċensiment li jmiss tal-2021 illi għandu jagħti stampa aktar ċara tan-numru ta' barranin. Bl-espert Malti jgħid li dawn qed jiġu minn kull imkien, inkluż mill-Lvant Nofsani u l-Filippini. John Schembri spjega li d-densità tal-popolazzjoni b'1300 persuna għal kull kilometru kwadru hija mingħajr dubju l-ogħla densità fl-Ewropa. Iżda l-aktar inkwetanti huwa n-numru ta' persuni li qegħdin jgħixu f'kull kamra. Fil-fatt in-numru ta' persuni f'kull kamra jista' jkun wieħed ċokkanti fejn ikollok 4, 5 u f'każijiet anke 6 persuni f'kull kamra. U dan f'inħawi fejn il-popolazzjoni hija waħda densa ħafna. Dan huwa kollu ta' tħassib minħabba li hawn min ma jaffordjax djar diċenti jew sansitra saqaf fuq rasu. Tema li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur jitkellem dwarha. Inkwetanti wkoll illi l-lokalitajiet bħal l-Imġar bil-mod il-mod qed jiġu żviluppati. Schembri qal li anke l-lokalità ta' Ħattart il qabel kien subbord kwiet spiċċa overpopulated bi 12,000 persuna kull kilometru kwadru jgħixu fih. Insista li fil-preżent il-Maltin qed ikollhom jaddattaw jgħixu f'appartamenti.